Mill-1993 meta twaqqfu l-Kunsilli Lokali sa wara l-elezzjonijiet tas-sena 2024, l-ammont ta' nies eletti fil-Kunsilli Lokali aktar mill-irdoppja minn 13.5% għal 28.2%. Din ix-xejra toħroġ minn studju kkummissjonat mill-Gvern li saru mill-professuri Carmen Samud u Vincent Marmara. Mill-istħarriġ joħroġ ukoll li l-parteċipazzjoni u l-kandidatura femminili żdiedet matul is-snin minn twaqqfu il-Kunsilli Lokali. Ir-riżultati ta' dan l-istudju tħabbru f'konferenza mis-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa-Ċivelli u Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg li qalu li dan l-istudju parti minn inizjattiva usa li toħroġ minn weda elettorali tal-Manifest Malta flimkien. Is-Segretarju Parlamentari Zerafa-Ċivelli qalet kif fil-Parlament hemm diversi nisa li bdew il-karriera politika tagħhom fil-Kunsilli Lokali fejn uħud minnhom inklusi stess kienu sindki fil-lokalitajiet rispettivi tagħhom. Spiegat li d-dinja l-politika ma tistax tkun bilanċjata jekk ma jkunx hemm is-sem tal-mara fil-livelli kollha tal-governanza. Segretarju Parlamentari Buttigieg qalet li dan l-istudju huwa sejħa biex ikun hemm pjantazzjoni sabiex jitwettqu ir-rakkomandazzjonijiet tar-rapport u anke jiġu konsidrati inizjattivi li saru f'diversi pajjiżi Ewropej. Qalet li rappreżentanza gwali hija dritt u mhux privileġġ għaliex saħqet li huwa importanti li l-perspettiva tal-mara tkun riflessa fil-proċess ta' teħid tad-deċiżjonijiet politiċi. U ma laqgħu b'sodisfazzjoni r-rakkomandazzjonijiet tal-istudju u saħqu li l-elementi ta' taħriġ u komunikazzjoni flimkien ma' aktar kooperazzjoni mal-partiti politiċi huma kruċjali biex pajjiżna ikollu rappreżentanza aktar ekwa u ġusta.